Se nagħmel dak li forsi kien aħjar li għamilt, jagħmel iktar sens li għamilt fil-bidu. Sa mill-ewwel sessjoni ta' nhar il-ġimgħa, però onestament ma ħassejtniex komda f'dak il-moment. Żgur li l-maġġoranza tagħkom ma tafunix. U probabbilment ma kontux smajtu biha qabel din il-konvenzjoni. Nistħajilkom tgħidu ma din minn fejn inqalat. Kif ġiet maħtura President tal-Konvenzjoni Ġenerali? M'għandikomx tort. Kieku jien l-istess kont ngħid. Mela kif spiċċajta. Il-verità hi li l-għażla tiegħi hija twettiq fil-prattika ta' dak li qed jipprova jkun il-Partit Nazzjonalista. Miftuħ għal kulħadd. Għal nies barra mill-partit li jridu jagħtu semhom. Ħan kunu ċar. Għalkemm qatt ma involvejt ruħi fil-partit u l-istrutturi tiegħu, minn dejjem ħaddant il-valuri li karatterizzawh. Il-ġustizzja, il-demokrazija, is-solidarjetà. Bħalkom xejn differenti. Jiena omm, membru f'kooperattiva fil-qasam tal-edukazzjoni bikrija ta' tfal, background ta' ġurnaliżmu, tal-in tal-adulti, biznis tal-familja, attiviżmu fil-moviment kooperattiv lokali u internazzjonali u issa erġajt lura studenta tal-università wkoll. Nistejjilkom tgħidu mhux impenjata biżejjed, anke jien hekk bdejt. U allura x'ġara? Ġara li meta l-kap tal-partit talabni nipparteċipa, ma stajtx ngħidlu le. Mhux għax ma nafx ngħid le, imma għax ma stajtx. Meta saj minn Busuttil l-aħħar tal-2012 ġi lura minn Malta, minn Brussell, ħafna qalu dan miġnu. Qalu miġnu titkun biex titlaq karriera bħal dik, paga bħal dik, biex tinvolvi ruħek f'partit li ngħidu kif inhi. Kulħadd tħass li kien għamel żmienu fil-gvern. Imma saj minn Busuttil mhux miġnu. Saj minn Busuttil huwa bniedem b'sens ta' dover qawwi. Huwa għal dak l-istess sens ta' dover li appella. Meta saqsa l-nies bħali u chairpersons tal-policy fora fost oħrajn, nies minn barra l-partit biex imexxu dan il-proċess tant importanti. U għalhekk ma qalulux le, għax raw quddiem għajnejhom persuna ta' integrità, sinċir u ġenerus. Mexxej viżjoni ċara għal Malta, Malta Ewropea. U din il-viżjoni u l-entużjażmu tiegħu jispiraw u jkaxkru lil kull min għandu il-partit għal-qalb. Ikaxkru f'enerġija, mewċ ta' enerġija li titwassal għal-futur aħjar għal-partit u għal-pajjiż. U allura issa nistidinkom biex nistimgħu id-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Dr. Simon Busuttil.
Buongiorno kulħadd u grazzi tal-li llum qegħdin tattendu għal din l-aħħar sessjoni tal-Konvenzjoni Ġenerali. L-ewwel Konvenzjoni Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista wara illi biddilna l-istatut f'Jannar li għadda. Kif tistgħu timmaġinaw, illum hija ġurnata speċjali għalija u okkażjoni importanti. Għal żewġ raġunijiet. L-ewwel nett għaliex hawn ħafna nies illi huma speċjali ħafna għalija illi qegħdin preżenti hawn. L-aktar importanti iż-żewġ titfal tiegħi, Zach u Greg. Unni soħrajn, bħalkom per eżempju, t-mexxija tal-partit li nselmilhom u bħalkom. Aw persuna nieqsa li nselmilha, Beppe Fenekadam. Jiena m'għandix dubju li Beppe qiegħed isegwina u li Beppe li f'dawn l-aħħar ġimgħat kien ispirazzjoni kbira għalina fil-Partit Nazzjonalista. M'għandix dubju illi Beppe jerġa' jkun magħna fil-jiem li ġejjin. Tieni raġuni. It-tieni raġuni għalfejn hija importanti, okkażjoni importanti hija li x'din hija l-ewwel Konvenzjoni Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista b'tema illi tant intlaqat u tant hija importanti għall-Partit Nazzjonalista. Idea Malta. Idea Malta li jfisser illi il-partit tagħna huwa miftuħ għall-idejat. Partit lest illi jisma. U dak illi għamilna, dak illi għamilna f'dawn il-jiem u illi isu ftaħna tieqa jew bib fuq is-soċjetà Maltija. Stidinnija titħol u daħlet. U għaltilna, rappresentanti ta' soċjetà Maltija, x'jaħsbu huma fuq il-Partit Nazzjonalista, x'jaħsbu huma fuq il-pajjiż, x'jaħsbu illi huma l-idejat illi aħna bħala partit għandna inħadnu u nimbuttaw il-qudiem. U kien hemm numru ta' nies illi ġew. Inkluż nies illi mhux neċessarjament ivvutaw lill-Partit Nazzjonalista għal xi raġuni jew oħra, illi ġew hawnhekk, illi għamlu l-kritika tagħhom, u aħna bħala partit miftuħ, pluralista, demokratiku, naċċettaw il-kritika u kapaċi niddialogaw anki ma' min mhux neċessarjament jaqbel magħna. Rrid insemmi però b'mod partikolari tlieta, anzi ngħid erba' min-nies illi laqtuni. Amy, Zara, mod partikolari, li qiegħda hawnhekk magħna u nsellmilha. Persuna li għaddiet minn esperjenza partikolari ħafna, imma li rnexxiela toħroġ minna, tibqa' tgħix u tkisser kull ostaklu illi sabet quddiemha. X'ispirazzjoni. Nixtieq insemmi wkoll lil Naomi Bugri illi hija persuna sewda u telgħet hawnhekk. U għaltilna jien persuna sewda, imma jien Maltija. Nixtieq insemmi wkoll lil Jackie Akulina illi telgħet hawn. Telataw u għaltidna jiena d-dinja tiegħi krollat kif isseparajt. U biex taqgħod wara skoprejt illi t-tifel tiegħi huwa gej u llum jgħix mal-partner tiegħu. U qalet u llum il-familja tiegħi ġdida hija jien, it-tifel u l-partner tiegħu. U nixtieq insemmi wkoll ir-raba' persuna l-aħħar u mhux l-inqas lill-Alex Manġon. Alex Manġon telgħu hawnhekk
għalinna jiena raġel imsakkar f'ġisem ta' mara. U għalin-noħra, jien irrid inkun parti mill-Partit Nazzjonalista u nħossni komdu fih. Għax jien nazzjonalist. Ħbib, dawn in-nies, ara x'kuraġġ kellhom illi jitilgħu hawnhekk u jitkellmu b'dan il-mod. Il-mistoqsija però li għandna nagħmlu hija din. Aħna għandna l-kuraġġ illi naċċettawhom fil-Partit Nazzjonalista, dik hija l-mistoqsija illi aħna kollha rridu nagħmlu. Għandna l-kuraġġ illi nkunu kif dejjem konna. Il-partit tal-mużajk, il-partit għal-kulħadd, il-partit tas-soċjetà Maltija, il-partit illi jilqa' fi ħdanu idejat differenti, nies differenti, u maqut mhux għax hu l-istess, maqut għax hu differenti, għax iħaddan id-diversità. Għalhekk illum huwa jum speċjali. Għaliex din l-ewwel konvenzjoni fetħitna għal dawn l-idejat u kienet breakthrough importanti, speċjalment wara l-istorja riċenti li aħna għaddejna minna bħala partit. Storja li issa tajna linja u qegħdin ħarsu l-qudiem. Rrid ngħid illi l-ambizzjoni tal-Partit Nazzjonalista għadha dejjem dik illi kienet. Jiġifieri partit illi jaħdem b'kull mezz li jista' biex il-kwalità tal-ħajja tan-nies tkun aħjar. Kew kellek tasara x'inhi l-ambizzjoni tal-Partit Nazzjonalista? Hija sempliċi kif int ser tgħix aħjar. U dak illi dejjem ħadem għalih Partit Nazzjonalista ma ħadmux għall-partit, ma ħadmu għalik. Kif int se tgħix aħjar. F'kull okkażjoni kieku kelli nasar din, ek f'kelma kif int se tgħix aħjar, nuża l-kelma empowerment bl-Ingliż. Illi l-Oliver Friġġieri għatlu għadha li kurzita għatlu empowerment kif tiġi bil-Malti. U għalli, ħasibha Oliver Friġġieri. Għalli issaħħaħ lil dak li jkun, issaħħaħ. U din hija dejjem marbuta mal-Partit Nazzjonalista. Għaliex aħna dejjem tajna il-fiduċja fin-nies. U aħna dejjem, kif qal tajjeb David Krixti fid-diskors li għamel nhar il-ġimgħa, dejjem fiċċejna illi nagħtu lin-nies mhux biss pajjiż indipendenti, imma l-indipendenza personali tagħhom. Dik hi l-empowerment illi l-Partit Nazzjonalista jagħti. Mela inti matul ħajtek issib il-Partit Nazzjonalista illi hija temmek għalik biex ħajtek jagħmel ilek aħjar kemm hawn nies madwar id-dinja illi jgħixu f'pajjiż fejn sitwazzjoni hija ħażina, diffiċli u l-gvernijiet u l-politiċi tagħhom mhux talli jagħmlulhom ħajjithom aħjar, talli jagħmlulhom ħajjithom għar. Partit Nazzjonalista minn dejjem ħadem biex int tgħix ħajja aħjar. Li ngħid neħdu eżempju l-indipendenza. Indipendenza ġibniha għall-pajjiż, imma ġibniha għall-poplu Malti u Għawċi sabiex permezz l-indipendenza, poplu Malti u Għawċi jkollu aktar opportunitajiet, aktar ċansijiet fejn jimraħ, jikber u jirnexxi. U sħubija fl-Unjoni Ewropea. Eżempju ieħor, mhux kienet għan fi anni fisa, hekk tħallna u sadaqshekk, the end, le. The beginning. Għaliex bisħubija fl-Unjoni Ewropea ftaħna beraħ il-bibien tal-opportunitajiet biex int tgħix ħajja aħjar, biex int ikollok indipendenza personali akbar u tiddeċidi int mhux jiddeċidi xi ħadd ieħor għalik. Għalhekk għamilniha, mela l-indipendenza ma ġibna għaliha. Hekk ġast biex inġibu l-indipendenza laqas ħubija u anki issa. Allura lek il-Partit Nazzjonalista l-ambizzjoni tiegħu kienet għada u tibqa, għanda tibqa biex aħna nagħmlu l-kwalità tal-ħajja tan-nies f'dawn il-ftit snin
li għanna fuq ċid-dinja, meta tqishom f'kuntest storiku, kull wieħed waħda minna qiegħed fid-dinja għal ftit żmien. U xogħolna hu biex dak il-ftit żmien illi n-nies qegħdin jgħixu aħna nagħmluhom żmien sabiħ, żmien tajjeb, żmien ta' kwalità aħjar. Aħna ngħinhom jgħixu f'pajjiż fejn għandek il-libertà u l-paċi. Ngħinhom jgħixu f'pajjiż fejn inti tista' tistudja f'liema skola trid. Mhux issib l-ostakli fejn inti tista' issib ġobb. Mhux tispiċċa bla ġobb, bla xogħol, qiegħed. Fejn inti tista' tmur tixtri u jkollok għażla tajba. Dawn l-affarijiet li forsi jinstemgħu bażiċi, imma mhux faċli twettaqhom. U aħna nafu għax ġieli konna ngħixu f'pajjiż fejn dawn l-affarijiet li suppost noħduhom for granted ma kinux qegħdin hemmhekk. Pajjiż illi inti jekk jiġilek xi ħaġa f'saħħtek, l-unika ħaġa li għandek ikun hemm min jgħinek. Mhux tispiċċa inti ħadd ma jagħtik għasek, ħadd ma jagħtik kura, pajjiż li jieħu ħsieb il-kura tiegħek meta inti saħħtek ikollok diffikultà fuqha. U fuq kollox pajjiż illi jġib ir-rispett madwar id-dinja. Għaliex meta l-pajjiż iġib rispett, inti tħossu gburi illi inti parti minn dak il-pajjiż. U kemm il-Partit Nazzjonalista wassalna biex inkunu gburin illi ngħidu illi aħna Maltin. Issa, Partit Nazzjonalista irid iwieġeb dawn iż-żewġ mistoqsijiet. U jien nipprova nwieġibhom fid-diskors tiegħi llum. L-ewwel nett, tnejn għandna, l-ewwel nett. Kif ser nerġgħu nirbħu l-fiduċja tan-nies għaliex kulħadd jaf minn fejn tlaqna wara l-aħħar elezzjoni. U dik hija l-mistoqsija ovvja li aħna mhux biss irridu nagħmlu, mhux biss irridu niffaċċjaw, imma rridu nerbuha u nagħtu tweġiba tajba. Kif nistgħu bħala partit nerġgħu nirbħu l-fiduċja tan-nies? U hija ma ninsewx li aħna mhux minn hawn bdejna, mhux minn zero, bdejna minn minus 36. U hemm ħafna illi forsi jaqtaw qalbhom għax jgħidu l-aħwa minus 36 kif jista' jkun. Le, m'għandna naqtaw qalbna qatt. Qatt m'għandna naqtaw qalbna. Imma rridu nwieġbu sinċerament, b'mod onest, kif nistgħu nerġgħu nirbħu l-fiduċja tan-nies. It-tieni mistoqsija li ħanamel illum u nipprova wieġibha ma nixtieqkom anke intkom toħorġu minn hawn u tirriflettu fuq dawn iż-żewġ mistoqsijiet. Hija kif nistgħu inwettqu la darba nerġgħu nkunu fil-gvern għax ser nerġgħu nkunu fil-gvern. Kif nistgħu inwettqu l-aħjar idejat, l-aħjar idejat biex tassew il-kwalità tal-ħajja illi semmejt, nagħmlu aħjar. Ġifieri iż-żmien fl-oppożizzjoni mhux neħluh għax qegħdin fl-oppożizzjoni mela jara l-gvern. Le, iż-żmien fl-oppożizzjoni nużawh u nużawh tajjeb biex nirbħu r-rispett u l-fiduċja tan-nies mill-ġdid u biex nuru li aħna partit li għadu qed jaħseb, għadu qed jiġbed l-idejat. U anki jekk kien maqtuħ qed jerġa' jikkonnektja man-nies għax propju qiegħed jitlobhom l-idejat tagħhom u l-idejat jagħmilhom tiegħu. Ara, il-Partit Nazzjonalista beda iwieġeb l-ewwel mistoqsija ta' kif ser jerġa' jirbaħ il-fiduċja tan-nies. Għaddejna diġà minn perjodu ta' riflessjoni. Wara l-elezzjoni dħalna f'perjodu ta' riflessjoni, għamilna rapport sabiex nanalizzaw x'wassal għar-riżultat, kienet inkarigata minnu N Fenek illi qiegħda hawnhekk magħna, u iva N, ir-rapport rajnieh, ir-rapport analizzajnieh u fimna f'dan il-perjodu ta' riflessjoni. Imma l-punt huwa dan. Mhux li nistaqsu daqstant għaliex tlifna l-elezzjoni, dik staqsejniha u għandna rapport. Tista' taqraħ. Il-puntu illi nuru hemm barra illi fimna għaliex tlifna l-elezzjoni u kapaċi allura nuru lin-nies illi dan fimniħ. Dak li jridu minn għandna in-nies. U
Irrit ngħid oħra. Vera, illi aħna żbalji għamilna. Min ma jagħmilx żbalji wara 25 sena fil-gvern? Kull min huwa uman jagħmel żbalji. Però għamilna ħafna affarijiet tajbin illi għandna nkunu gburin bihom. Għandhom jagħmluna gburin illi aħna Maltin u gburin li aħna membri tal-Partit Nazzjonalista. U minu nazzjonalist għandu jħossu gburi għal dak illi l-partit tagħna għamel għal-pajjiż. U ara ma tħallu l-ħadd, ara ma tħallu lil-ħadd jgħidilkom illi m'għandkomx tkunu biex tkunu gburin. Għandkom tkunu gburin illi intom parti mill-Partit Nazzjonalista. Gburin! Il-partit daħal ukoll fażi oħra illi tafu u mhux talli tafu intkom biha talli m'għandix dubju illi anke n-nies issa barra qegħdin jarawha bliżjed mod ċar daħal f'perjodu ta' tiġrid. Kien hemm forsi minħaseb illi alright dawn qed tilfu l-elezzjoni, bidlu l-kap, bidlu forsi l-viċi kapijiet u daqshekk bella finita. Le. Il-bidliet illi ġibna huma bidliet illi bdew minn fuq mitmexxija. Imma qegħdin inniżluhom ftit kullum kien fl-istrutturi differenti tal-partit. Din il-konvenzjoni hija eżempju tat-tiġdid tal-Partit Nazzjonalista. Hija l-ewwel darba li qed issir bdilna l-istatut u għadna ejja nagħmlu laqgħa għat-tesserati li ma tkunx l-istess bħal tal-Kunsill Ġenerali fejn nitkellmu fuq l-issju politika tal-mument, imma li nieħdu żmien ta' weekend kif għamilna din id-darba biex nisimgħu l-idejat u nirriflettu fuqhom. Imma għamil niżjed anke fl-istrutturi eżistenti l-aktar biex indaħlu nies ġodda dem ġdid, idejat friski fil-partit. Pereżempju, l-Kunsill Ġenerali meta jinsirt kap, is-sena li għaddit, kellu 900 membru. Illum, il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista għandu kważi 1400 membru fih. Nies illi daħlu l-ewwel darba bħala membri tal-Kunsill Ġenerali. Għamil niżjed. Il-medja tal-partit, dik hija ħaġa li n-nies hemm barra wkoll faċilment jaraw, qed jaraw illi qed nagħmlu rebranding tagħha, qegħdin inbidluha, qed nagħmlu passi l quddiem wara li ndirizzajna l-kwistjoni finanzjarja grazzi għal nies bħal Chris Said li qiegħed hawnhekk magħna. Wara li ndirizzajna dik il-kwistjoni, issa qed nagħmlu passi ieħor il-qabża ta' kwalità fil-medja tagħna. U għadu dan proċess fil-bidu, ġifieri stennew iktar u aħjar. Ma minn affarijiet oħra, anke pereżempju, ħabbarna 12 il-kandidat ġdid minn issa diġà għall-elezzjoni ġenerali. U ċuħ ġodda, nies ġodda. 30 kandidat ġdid għall-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali illi ser isiru s-sena d-dieħla u ser isiru grazzi għall-Partit Nazzjonalista, mhux grazzi għall-Partit Laburista. Waqqafna wkoll 10 gruppi policy fora illi dawn il-gruppi qegħdin hemmhekk biex bħal konvenzjoni ġenerali jidħlu fid-dettall fuq 10 oqsma differenti sabiex dawn jgħinuna nippreparaw għall-idejat ta' kif aħna nistgħu mmexxu il-pajjiż la darba nkunu fil-gvern. U mmorru għand in-nies u ngħidulhom dawn huma l-idejat tagħna. U l-policy fora illi huma mmexxija minn nies illi tista' tgħid numru minnhom qegħdin magħna hawnhekk inselmilhom u nirringrazzjhom ħafna talli daħlu biex jgħinu l-Partit Nazzjonalista f'dan il-mument. Huwa mument partikolari. Allura iktar ta' min japprezza l-għajnuna ta' nies illi jidħlu jgħinu f'dan il-mument partikolari. U dawn ser jgħinuna noħorġu b'dawn l-idejat. Però issa wasal il-moment illi nidħlu wkoll fażi ġdida li mhux l-ewwel darba li bdejniha, imma minn din id-darba rridu nagħmluha b'mod strutturat u illi ser nibdewha u mhux ser nispiċċawha qatt. U din hija
illi aħna irridu nerġaw nieħdu l-partit lurant in-nies. Niltaqgħu man-nies, nisimgħu lin-nies b'mod organizzat, sistematiku u għal dejjem. Jina ili nidħol fid-djar tan-nies u dar wara dar storja wara storja tkun l-istess. Jiena nserraħ rasi fuq il-Partit Nazzjonalista biex il-mexxi il-pajjiż il-qudiem. Imma fejn tiġi bil-kuntatt man-nies, int l-ewwel darba li qatt ġejt għandi. Din qiegħed nagħmel weda fuqha illum. Din li l-partit ma jkunx viċin in-nies irrid naqtaħħa darba għal dejjem. Kemm fl-oppożizzjoni u aktar fil-gvern. U aktar fil-gvern. U naħseb li jekk nistgħu u għandna nagħmlu weda u nirbħu l-elezzjoni biha. Nirbħu l-elezzjoni biha hija li aħna inwedu illi mill-oppożizzjoni miktar u iktar mill-gvern inkunu partit gvern viċin in-nies. Dak li rridu nagħmlu. Dak li rridu nagħmlu. U nirbħu l-elezzjoni iva. Mela din il-fażi. Din il-fażi jridu nagħmluha minn issa għal dejjem. Ti tissir parti mill-kultura tagħna, parti mill-mod ta' kif naħdmu. Kif diġà qiegħda ssir, imma ti tissir iktar b'mod organizzat. Il-nies hemm barra jgħidu vera. Dan il-partit mhux tajjeb biss kif dejjem kien għall-aqwa ideat, għall-policies li huma importanti li dejjem naġġornawhom, imma tajjeb ukoll biex ikun viċin tan-nies. Ora jiena nħossni f'kuntatt kontinwu miegħu. Irridu nagħmlu iktar man-nies individwali, rridu niltaqgħu, imma rridu niltaqgħu wkoll ma' setturi differenti u rridu niltaqgħu wkoll ma' qdiet tas-soċjetà ċivili li f'pajjiżna għandhom rwol importanti ferm. Jiġifieri din il-fażi irridkom toħorġu minn hawn. Toħorġu minn hawn u tgħidu il-Partit Nazzjonalista fuq din irrid jikkonvinċi illi ikun partit tas-sew tan-nies, ikun partit tas-sew viċin in-nies. Però biex nerġgħu nirbħu r-rispett u l-fiduċja tan-nies irridu nagħmlu xi ħaġa oħra wkoll. Irridu nkunu differenti. Differenti b'mod ċar minn ħadd ieħor. Speċjalment mill-Partit Laburista. Illi tella fil-gvern u qiegħed jagħmel eżattament bil-maqlub ta' dak illi wieħed. U aħna rridu nagħmlu breakthrough xi ħaġa differenti u nagħmluha bis-serjetà. Għax jista' jkun illi anki aħna fil-passat ma konniex perfetti kif ħadd mu perfett fuqha. U jien nipproponi li għandha tkun din. Irridu nuru hemm barra li aħna kapaċi tassew nejxu u nwettqu stil ta' politika differenti. Dak li għandu bżonn dan il-pajjiż. Joseph Muscat wieħed stil ta' politika ġdid. Fil-verità, araw kif jaħdem. Qed iwettaq l-iktar stil ta' politika antikwat. L-iktar stil ta' politika illi mhuwiex tajjeb. U rridu aħna nuru li jekk ma mhilix il-Partit Laburista, aħna nkunu kapaċi nagħmlu aħna. U iva, fejn żbaljajna nirrikonoxxu u nuru li aħna tallimna minn dak li żball. U nibnu fuq dak li huwa tajjeb. Pereżempju, l-kwistjoni tal-verità. Din hija kompletament maġuna mal-mod ta' kif tagħmel il-politika għaliex jekk ma tibnix il-politika tiegħek fuq il-verità. Allura għalfejn qegħdin hawn. Godfrey Grima meta kien qiegħed hawnhekk nhar il-ġimgħa qal u l-politiċi kollha jikdbu. Jiena laqatni ovvjament meta qal hekk. Għax jien m'inhix qiegħed hawn għaliex gdibt, jien qiegħed hawn għax għandt il-verità. U allura din tolqotni ħafna. Bħalma tolqot ħafna kollegi tiegħi. Illi aħna il-verità hija importanti għalina. Hija importanti għalija il-verità. U jien irrid nibni l-politika tagħna fuq il-verità.
Il-gvern mhux qiegħed alla volja wieħed jibni l-politika tiegħu fuq il-verità. Iva dil-ġimgħa stess, kellna każ klassiku. Meta splodiet gidba wara l-oħra marbuta mal-power station. Illi u l-power station tal-BWSI kien jgħidilha fabbrika tal-kanċer. Imma l-proġett tal-power station tiegħu nistgħu ngħidulu fabbrika tal-gideb. Dak li nistgħu ngħidulu fabbrika tal-gideb. Għaliex gidba wara, gidba wara gidba. U kxifnih din il-ġimgħa fil-Parlament kxifnih. U rejna x'tip ta' gideb kien hemm waqt hemm f'dan il-proġett. Pereżempju, il-gidba illi se jlestu power station ġdida f'sentej. U aħna konna dnilhom il-bidu li din mhux se tlestiha f'sentej. Għaliex qiegħed twiegħed lin-nies xi ħaġa li hija ovvja. Tix tkun espert, ħaseb wara min hu espert. Kien qed jgħidlu wkoll din ma titlestix f'sentej. Kellna raġun aħna kemm iddieħqu bina, kemm qalu ma nafux qed ngħidu, aħna kellna raġun. U kien qiegħed jikdeb għax anki hum esso kien jaf u jien m'għandix dubju li kien jaf. Illi ma kienx jista' jibniha, sentej, ara kienet gidba. Imma iktar minn hekk, il-gidba li inti tajt. U jekk ma nlestijiex sa sentejn nirriżenja gidba. Din kienet gidba. Din kienet gidba. Kienet gidba. Bħalma kienet il-gidba tal-fabrika tal-kanċer, bħalma kienet gidba illi rrid iġib vapur tanker tal-gass sankrat f'nofs il-bajja ta' Marsa Slok biex jilħaq jibni kollox f'sentej. U s-sallura jek mux taf li mux satibni kollox sentej. Għalfej se ġibu il-vapur, tanker tal-gas, sankrat, dak il-periklu, nofs il-bajja ta' Marsa Xlok. U il-gideb din il-ġima kompla, anki gidba, fuq gidba, dax dil-ġima għalina jim mux verat illi nirriżenja jek mal-lestijiex. Mela l-politika, il-politika irridu nibnuwa fuq il-verità. U jina m'għandix dubju, ħbib. Illi in-nies hemm barra jafu min jgħid il-verità u min qiegħed jikdeb. U n-nies jafu jażlu meta jerġa' jasal il-mument tal-ġudizzju lil min qiegħed jgħid il-verità. Dik hija xi ħaġa illi għandna nżommuha f'moħħna. Stil ġdid ta' politika, l-onestà marbuta mal-verità, ma trid l-onestà wkoll fil-politika. Ħa nagħmilha ċara. Fil-Partit Nazzjonalista m'hemmx post għal min mhuwiex onest. M'hemmx post għal min mhuwiex onest. Però l-onestà wkoll Joseph Muscat abbuża is-sabiċċa tal-art mesaħ biha u ramija. Hekk għamel bl-onestà. Billi, per eżempju, iħammeċ lil ħaddieħor bla bżonn. Għaliex l-onestà tfisser illi m'għandux ikun hemm fil-politika minnu maħmuġ. Imma lanqas m'għandu jkun hemm fil-politika min iħammeċ mingħajr bażi. U hekk prova jagħmel sa din il-ġimgħa stess. U hekk prova jagħmel sa din il-ġimgħa stess. Għaliex qabel meta kienu fl-oppożizzjoni kienu jħamġu biex jippruvaw ikissru il-gvern. Tattika li sa ċertu punt irnexxitilhom. Issa li qegħdin fil-gvern, il-mument innutaw li jkunu darhom mal-ħajt, bħalma kienu fuq tal-power station, iniżlu idejhom mal-art, fit-tajn, jaqbduh u jibdew ifajruh bl-addoġġ. U din il-ġimgħa hekk għamlu il-Ministru Konrad Mizzi li ma kellux risposta waħda għad-dibattitu l-mistoqsijiet li għamilnilu. Aħna u anki deputat tal-Partit Laburista fil-Parlament niżelidu qabad it-tajn u tefgħu lejn wieħed mid-deputati tagħna. Il-kwistjoni spiċċat kemm il-Ministru Mizzi u anki mid-deputat tagħna għand il-Kummissarju tal-Pulizija illi issa xogħol huwa li jinvestiga dawn l-allegazzjonijiet illi saru. U jien irid nagħmilha ċara. Jekk il-Kummissarju tal-Pulizija isib każ kontra d-deputat tagħna, allura jien bħala kap tal-partit nieħu l-passi kontra dan id-deputat. Però
Jekk il-kummissarju tal-Pulizija ma jsibx każ kontra d-deputat tagħna, allura nistenna li l-Ministru Konrad Mizzi jerfa' hu r-responsabbiltà politika. Jerfa' hu. U jekk ma jerfaħx hu, għandu jerfaħħa l-Prim Ministru Joseph Muscat. Dak li nippretendi. Għaliex inkella mhumiex onesti. Inkella ma jkunux onesti. Dak li nippretendi. Issemmit diġà il-kwistjoni tan-nepotiżmu. Jekk irridu stil ta' politika ġdida, ejja nneħħuha din tan-nepotiżmu. Jiġifieri nepotiżmu li tagħżel lil xi ħadd sax dak tal-kulur tiegħek. Preferenzi. Kif kienu jagħmlu anki meta kienu l-aħħar darba fil-gvern. Issa, fuq nepotiżmu, nimmaġina illi ħadd ma huwa perfett imma daw ħadu s-sitwazzjoni għall-estrem ta' nepotiżmu inaċċettabbli. U n-nepotiżmu tinsewx hija forma ta' korruzzjoni għax meta tagħżel lil xi ħadd bi preferenza tkun qiegħed toħloq inġustizzja ma' min ma jintażilx. U jien insellem li dawk il-ħafna u ħafna nies, speċjalment li jaħdmu fis-settur pubbliku, illi qegħdin ibatu inġustizzja minħabba n-nepotiżmu tal-gvern. Is-suppost stil ġdid ta' politika li huwa stil l-aktar antik. Inselmilhom u ngħidilhom il-Partit Nazzjonalista qiegħed iħares sew u mill-viċin lejn dak li intkom qegħdin tbatu għaddejjin minnu u l-Partit Nazzjonalista l-inġustizzji la darba jkun fil-gvern sejjer jindirizzhom. Nepotiżmu sfrenat. Jekk kint ħabib tal-familja tal-Prim Ministru, issir kmandant tal-Armata. Jekk kint ħabiba tal-mara tal-Prim Ministru, issir envoj tat-turizmu fin-New York. Jekk kinti, anzi, fuq il-Prim Ministru l-mara tiegħu, tafu li din il-ġimgħa baxbax, ħabru, illi ser jonfqu miljun euro mill-fondi tal-Unjoni Ewropea fuq ir-residenza uffiċjali tal-Prim Ministru fuq innifsu ser jonfuqhom il-fondi tal-Unjoni Ewropea flok fuq il-poplu Malti u Awċi. Temnu għadin. Nepotiżmu. Kellna każ ieħor din il-ġimgħa ta' nepotiżmu. Kellna l-każ tal-Ministru Joe Mizzi, il-Mizzi tajjeb iva qed insemmi. Mela dan Joe Mizzi, sirna nafu illi tiftakru illi kien hemm sejħa l-cleaners mal-gvern qabel kombinazzjoni kienet tagħlaq fil-ġurnata tal-Parlament Ewropew tal-elezzjoni. Biex applikaw min jaf kemm applikaw mijiet. U mbagħad kemm? 3,000 toni. Ħallewhom bit-tama, marru fil-Parlament, fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew jivvutaw għall-Partit Laburista, 3,000 toni qed tajt inti. Mbagħad għażlu 70. Imma s-sebajn għażluhom tajjeb. Għax għażlu wkoll lill-oħt il-mara tal-Ministru Joe Mizzi. Nepotiżmu sfrenat. U kontinwament min jaf dawk it 3,000 mijiet eluf kemm applikaw, kemm qegħdin jgħidu għar daqsxejn kif daħqu bija. Ara daqsxejn xaru każa, x'nepotiżmu, xi preferenza, x'diskriminazzjoni, xi gvern bi stil antik ta' kif jagħmel il-politika. Good news. Il-good news li għall-inqas oħt il-mara tal-Ministru Joe Mizzi mhix se titħallas 13,000 euro fix-xahar nispera. Dika hemm xi ħadd ieħor li qed jitħallas 13,000 euro fix-xahar każ ta' nepotiżmu sfaċċat. Għax raġuni waħda biss. Ara ma fettilkomx tgħaddilkom minn moħħkom illi hemm raġuni oħra. Raġuni waħda biss kien hemm għaliex intgħażlet.
għaliex hija il-mara tal-Ministru Konrad Mizzi. Marbuta ma' nepotizmu hemm il-kwistjoni tal-klientelizmu. Klientelizmu illi dal-gvern reġa' ħadna fuqu lura fi żmien. Lura fi żmien. Reġa' ġabna f'sitwazzjoni fejn jekk trid job trid tmur għand il-Ministru. Fejn jekk trid promotion trid tmur għand id-deputat imbagħad għand il-Ministru. Fejn jekk trid xi transfer tmur għand il-Ministru u tgħidlu jien irid imur hemm? U hemm trid tagħmilni? U l-Ministru b'sistema ta' klientelizmu li ħażina għaliex meta inti qed tagħti preferenza lil xi ħadd tinsiex. Qed tweġġa' lil wieħed ieħor. Forsi anke aktar għaliex m'għandux ikolkom dubju. Jekk hemm job, dawn mhux lil wieħed iwedduh. Dawn iwedduh lil 10, lil 50, lil 100, imma lil wieħed tista' tagħtih. Jekk hemm promotion, iwedduha għal ħafna nies. Imma waħda jkun hemm u lil persuna waħda. Anke jekk ikun hemm kuntratt tal-elettriku, iwedduh lil żewġ kumpaniji, waħda Ċiniża u l-elektrogas. Anki jem, iwedu kollox lil kulħadd b'sistema ta' klientelizmu li hija żbaljata, ħażina, m'għandix tkun. U aħna allura rridu nkunu kuraġużi biżejjed u intelligenti biżejjed illi din is-sistema nindirizzawha u lin-nies barra nikkonvinċuhom illi aħna kapaċi din nindirizzawha darba l dejjem. Kif? Hija ovvja kif. Billi naraw illi min għandu dritt jieħdu u jieħdu mill-ewwel. U min għandu dritt jieħdu u ma jittallabx lilna, natulu aħna, niġru warajh aħna. Min għandu l-ment dwar dritt illi għadu maħax, aħna irridu niġru warajh. U hemmhekk taqtaħħa is-sistema ta' klientelizmu illi inti għal-ġob, għal-promotion, għal-operazzjoni l-isptar trid tmur għand ministru. Billi int tara illi m'għandek bżonn tmur għand ministru għax tmur u tinqeda għax dak huwa dritt tiegħek kif kien jgħid tant tajjeb Michael Frendo. Mhux pjaċiri, drittijiet, ejja naraw. Illi jekk hemm bżonn nagħmlu riforma fis-settur pubbliku akbar minn qatt għamilna sabiex bħalma biddilna s-sistema. Fl-antik, illi m'għandek bżonn tmur għand il-Ministru biex ikollok it-telefon id-dar. M'għandek bżonn tmur għand il-Ministru biex ikollok it-televixin tal-kulur. Dik aħna biddilnija, m'għandek bżonn tmur għand il-Ministru biex ikollok bozza fit-toroq. U allura ma jkollok bżonn tmur għand il-Ministru għal kwalunkwe ħaġa li għandek dritt għaliha. U fejn m'għandekx dritt issib lilna? Kuraġġużi. Kuraġġużi u ngħidulek m'għandekx dritt u ħan nispjegalek għaliex. Mhux nibżgħu ngħidulhom lin-nies u b'din is-sistema naqtaw darba għal dejjem is-sistema ta' klientelizmu. Iva vera din hija kwistjoni li rridu kuraġġ da parti tagħna. Għaliex inti qiegħed tikkompeti ma' avversarju illi wieħed kollox lil kulħadd jipprova jqassam kollox. U allura mhux faċli tikkompeti, imma x'i tridu nagħmlu aħna? Inwedu aktar mill-li qed jagħmlu kollox lil kulħadd. X'i tridu nagħmlu aħna? Inkunu klientelisti aktar minn Joseph Muscat? Le, li rridu nagħmlu aħna u ma' żmien din se ssir boomerang li tisplodi f'wiċċu u n-nies allura jifmu aktar faċilment dak li qed ngħid jien illum. Il-sistema ta' klientelizmu f'pajjiżna m'għandix tkun is-sistema tajba. Hemm affarijiet oħra li tajjeb li qed jitkellem fuqhom fuq il-kwistjoni ta' kif nistgħu nagħmlu stil ta' politika ġdida. Il-firda, pereżempju. Ejja naqtaw il-firda darba l dejjem il-politika. U skur li jinqiegħu bħala kap tal-Oppożizzjoni biex nikkritika fejn hemm bżonn lill-Gvern. Imma jinqiegħu wkoll biex fejn hemm bżonn nappoġġja lill-Gvern. Kif għamilna, pereżempju, meta ġiet għal ħatra ta' President ġdid tar-Repubblika. Konna l-ewwel Oppożizzjoni illi votajna favur kandidat għall-Presidenza tar-Repubblika li ġej mill-partit oppost u mhux mill-partit tagħna. Tajna eżempju mill-Oppożizzjoni. Il-Gvern ta' eżempju ta' firda x'laqqa biss ikkonsultani kif suppost tagħmel fil-Kostituzzjoni, skont il-Kostituzzjoni. U ta' eżempju ta' firda u jmort quddiemu u tajtu eżempju ta' għda. Carmen Uvella.
Kemm qalu għax mhux se jissapportjawna u ma jissapportjawniex, aħna morna u votajna favur Karmenu Vella. Għax dik hija l-aqda. U l-aqda issir billi inti tieħu l-azzjoni. U n-nies hemm barra jkunu jafu. Illi hemm xi ħadd li qed jiżra l-firda u d-diviżjoni, m'hemm xi ħadd ieħor li għalla volja qiegħed proppożizzjoni, li qed jagħti l-eżempju tajjeb, qiegħed jiżra l-aqda, ir-rikonċiljazzjoni għaliex aħna qabel ma aħna nazzjonalisti jew laburisti, aħna kollha aħwa Maltin, aħna poplu wieħed maqut. U jien irrid. U jien akkattila lill-President tar-Repubblika għaliex ovvjament kienet sorpriża illi aħna votajna favur tagħha. U apprezzat ħafna. Unselmilha minn hawn. U jien għattilha jien ivvutajt favur tiegħek. Għattilha imma vvutajt favur tiegħek mhux daqstant għalik. Ivvutajt favur tiegħek għan-nies li nirrappreżenta jien, lin-nazzjonalisti, għaliex jiena lin-nies li nirrappreżenta jien irridhom iħossu li int il-President tagħhom ukoll. Li int il-President tagħhom ukoll. Dik hija eżempju ta' għaqda. U jekk irridu nagħmlu verament stil ġdid ta' politika, irridu inneħħu l-firda. U li mhux faċli nirrepeti għax meta għandek gvern, sa suppost il-gvern jagħti eżempju ta' għaqda u l-Oppożizzjoni tniqżu. Aħna nniqżu fejn hemm bżonn. Imma qed nagħtu aħna iktar mill-gvern eżempju ta' għaqda. Ħan niġi għat-tieni mistoqsija. Dik kienet l-ewwel mistoqsija, jiġifieri kif ser nerġgħu nagħmlu biex nirfgħu r-rispett bħala partit. Tieni mistoqsija hija x'inhuma allura l-idejat illi aħna bħala partit lesti nwettqu la darba nkunu fil-gvern. Minix sew wieġiba kompletament għaliex dak huwa l-iskop ta' din il-Konvenzjoni Ġenerali. Illi aħna niftħu l-partit għall-idejat, ideja Malta, ideja ta' kif aħna nistgħu mexxu il-pajjiż il-qudiem. U kieku kelli nagħti tifsira għall-idejat illi aħna rridu biex nagħmlu l-ħajja tan-nies aħjar, nixtieqkom timmaġinaw persuna li titwieled, tkun tfajjel, tifla jew tifel, eventwalment adolescenti, eventwalment adult, jieħdu l-istat tagħhom, eventwalment issir persuna anzjana. Mill-bidu sal-aħħar. Min ser ikun il-partit illi jgħinek inti ikollok l-aqwa kwalità ta' ħajja. U bħala partit għadta kemm il-darba din imma ħan irrepetiha llum. Aħna il-kwalità ta' ħajja aħjar nimxu għalih billi nsegwu tliet ideali illi huma tagħna gburin bihom. L-ewwel nett, illi aħna nemmnu li aħna nagħtu opportunitajiet għal kulħadd. It-tieni, li aħna nemmnu wkoll li mhux nagħtu biss opportunitajiet għal kulħadd, ġifier niftħu l-bib biex min irid jgħaddi ikun jista' jgħaddi, imma min ma jistax jgħaddi dan it-tieni punt ngħinuh. Mela min hu vulnerabbli ma nitilqux waħdu fil-fringes fil-marġini tas-soċjetà imma nġibuh fiċ-ċentru. U il-ġid komuni. Kemm ħafna kelliem f'din il-konvenzjoni li tkellmu dwar il-ġid komuni. Kemm importanti il-ġid komuni. Ma tliet ideali li aħna meta niġu biex insarfu l-politika tagħna nimxu fuqhom. Ħantikom eżempju. Opportunitajiet għal kulħadd. Fejn? Kif? Edukazzjoni. Jiena ma nistax ninsa fuq l-edukazzjoni, niftakar fuqha kuljum. Għaliex? Għaliex bħala kap tal-partit nidħol għax-xogħol kif jidħol Chris kuljum id-dar ċentrali. U ħdejn id-dar ċentrali hemm skola tal-bniet sekondarja li kellek isejħula Marija Reġina. Ara jien diħel, xukultant jgħidtuli Simon, xukultant jgħajruni xi ftit. Jien diħel bil-fors niftakar fis-suġġett u l-importanza tal-edukazzjoni. Jiena ngħid imma dawn x'nistgħu nagħmlu biex dejjem nagħtuhom edukazzjoni aħjar, biex il-potenzjal tagħhom ikunu jistgħu jiżviluppaw. X'nistgħu nagħmlu aħna biex fl-iskejjel tagħhom ikollhom l-aqwa faċilitajiet, ikollhom inkluż teknoloġiċi, l-aqwa għalliema. Irid nfakkar illi dan il-gvern diġà tellef wara sena u nofs mijiet ta' tfal milli jużaw skola ġdida faċilitajiet ġodda. Għaliex filgħu qatt li aħna konna nibnu
skola ġdida kull sena, għaddit sena u nofs u għadna minajr skola ġdida. Mela, opportunitajiet tassew għal kulħadd li inti mintix qiegħed tagħmel il-ħajja ta' dawn l-istudenti ta' kwalità aħjar. Aħna kellna programm ta' bini ta' skejjel dan il-gvern waqfu. Impigi, kif nistgħu nagħtu opportunitajiet għal kulħadd fl-impigi? Billi naraw illi l-ekonomija tagħna tkun mixja, tkun fuq saqajja, mixja l quddiem. U bħalma waqafna policy forum fuq l-edukazzjoni. Aħna waqafna wkoll policy forum fuq l-ekonomija u l-impigi. L-ekonomija sejra tajjeb. Anki għaliex aħna tajni imbuttatura tajba meta konna fil-gvern l-ekonomija u għadha għaddejja bl-imbuttatura tal-Partit Nazzjonalista. U dan hu tajjeb. Jekk l-ekonomija qiegħda tikber hija xi ħaġa tajba, imma hemm sinjali li għandhom jinkwetawna. U għandhom jinkwetawna mhux għax hekk għax in-numri qegħdin ħżiena, imma mħabba il-bniedem u l-impik. Għax jien irrid li t-tfal mhux biss imorru l-iskola, skola tajba, ma kif joħorġu mill-iskola, jsibu x-xogħol. Mhux imorru jirreġistraw għax-xogħol. U allura x'qed isir u x'nistgħu nagħmlu aħna biex jinħolqu l-impigi? Hemm ċertu statistika ekonomika illi qiegħda turi indikazzjonijiet li għandhom ħasbuna. Pereżempju, l-istatistika fejn jidħol il-bejħ fil-ħwienet. Morru għand tal-ħwienet u jgħidulek kemm hawn suq ħażin. U din mhix kelma, din toħroġ mill-istatistika. Mario De Marco kull darba jsegwi din l-istatistika u jagħmel konferenzi tal-aħbarijiet, statements, illi jgħid isma' din hija problema. Mhux biss, mhux tal-ħwienet biss, il-fabriki. Xar, wara xar, il-produzzjoni industriali, x'jiġifieri il-produzzjoni industriali? Dak li jipproduċu l-fabriki. Edha tonqos. Konsistentement l-aħħar fl-Unjoni Ewropea. Tiftakru għalinna ħajamilna l-aħjar fl-Unjoni Ewropea, hekk fil-produzzjoni industriali l-aħjar qegħdin l-aħħar fl-Unjoni Ewropea. Issa, jekk fabrika qed naqqas il-produzzjoni tagħha, taħseb illi se żżid in-nies jew se tnaqqas in-nies. Diki l-impigi. L-impigi. Ara taħtna kienu jżidu n-nies. U hemm magħluf kbar ta' nies li għadhom jaħdmu fil-fabriki. U allura hemm question mark ukoll fuq il-job tagħhom. L-importazzjoni u l-esportazzjoni l-aħħar fl-Unjoni Ewropea. It-tnejn naqsu kemm dak li nimpurtaw u kemm dak illi nesportaw. U naqsu b'mod allarmanti. Hemm affarijiet oħra. Illi affarijiet oħra li xikultan il-gvern jipprova jaħbihom biex jidher illi isu xejn mhu qed jiġri ħażin. Il-qatt, pereżempju, ir-rata tal-qatt għadha baxxa. Imma meta tidħol fil-viċin issib xi ħaġa, it-tip ta' mod kif jagħmel dan il-gvern l-affarijiet jipprova jitħaq bin-nies wiċċhom. Issib illi il-gvern fl-ewwel sena u nofs daħħal mal-gvern 3,700. 3,700 nies mal-gvern. U hemm jiġifieri gideb involut fiha għaliex imbagħad jiġi l-Ministru tal-Finanzi u jgħidlek mhux vera, u mbagħad il-Ministru tal-Finanzi jinqabad illi qal lill-Unjoni Ewropea illi ser inaqqas il-ħaddiema mal-gvern b'500 kull sena, u mbagħad niskopru illi dawn żidu bit-3,000 u 700 nies mal-gvern f'sena waħda. U dik toħloq diffikultà għaliex dawn mhux qed jitħallsu mill-butta xi ħadd, jitħallsu minna kollha, mit-taxpayers. U allura meta tdaħħal dawk in-nies kollha tiġi toħloq problema ta' minn fejn se tħallashom fuq il-finanzi tal-pajjiż u s-sostenibilità tal-finanzi tal-pajjiż. U din jekk il-finanzi tal-pajjiż ma jkunux sodi, allura dik toħloq problema fuq l-ekonomija u fuq il-possibilità li l-ekonomija tagħna toħloq impjiegi ġodda. Taraw kif ħaġa hija marbuta mal-oħra. Finanzi tal-pajjiż tafu illi fl-ewwel sitt xhur ta' din is-sena il-gvern żied id-dejn b'500 miljun. 500 miljun tafu kemm jiġu dawk 3 miljuni kuljum. U dawn qalu illi jekk jitilgħu huma id-dejn jibda jonqos.
zidduħ f-sit ċur ta' din is-sena biss. Sa jekk id-dejn qed jisplodi b'din ir-rata allarmanti, xi ħadd irtħallsu xi darba aħna. Aħna. Għandhom waħda tajba, l-Partiti Soċjalisti għandhom waħda li ma tistax tberrihom fuqha. Jafu jonfqu l-flus ta' ħaddieħor. Dik jafu jagħmluha. Dik jafu jagħmluha. Imma il-bravura. Il-bravura mhix kif ser tonfoq il-ġid. Il-bravura hi kif ser toħloq il-ġid u dik il-Partit Nazzjonalista jaf jagħmilha. Partit Nazzjonalista jaf jagħmilha. Mela fis-settur ekonomiku qed jixallu ċertu bozzozz illi jħasbuna. U jiena għalhekk nippretendi li l-Policy Forum tagħna tal-ekonomija u l-impjigi jidħol din il-kwistjoni biex aħna jkollna idea ċari konkreti ta' kif aħna jekk in-nies jafdawna fl-elezzjoni li ġejja nkunu nistgħu nagħtu spinta l-ekonomija biex din toħloq aktar impjigi. It-tieni punt li għattilkom kien opportunitajiet għal kulħadd, l-inklużjoni soċjali, jiġifieri min hu vulnerabbli ngħinuh u hemm ħafna oqsma u sitwazzjonijiet fejn in-nies jista' jkollhom bżonn l-għajnuna. Pereżempju l-faqar. Il-faqar kemm kienu jgħidu fuq il-faqar meta aħna konna fil-gvern? X'ġara? Wara sena u nofs ta' gvern Laburista, il-faqar x'taħsbu? Żdied jew naqas? Żdied. U żdied bl-eluf. U l-gvern illi għandu dal-klientelizmu kollu, dan-nepotiżmu kollu, għandu l-wiċċ. Għandu l-wiċċ. Jgħid illi ser iżid il-pagi 58 cents fil-ġimgħa. 58 cents fil-ġimgħa. Irid ikollok wiċċ. Irid ikollok wiċċ. David Aġus batilna stampa u qalilna tafu din 58 cents din daqs kemm tiswa SMS fuq is-Super One. Melek sew, melek sew, issa lanqas SMS fuq is-Super One biex tgħidilhom x'taħseb ma tista' tibgħat għaliex tkun ħlejt ħaq żieda ġimgħa fil-paga. 58 cents! 58 cents! Kif trid tindirizza l-faqar? Kif trid tindirizza l-faqar b'dan il-mod? Is-saħħa, is-saħħa, suġġett taqstant importanti. Taqstant importanti illi taħdan il-gvern, l-unika ħaġa li nafu li jagħmel fis-saħħa hija illi għamel tinda biex in-nies jispiċċaw jistennew taħta u tinda. U l-tieni ħaġa li smajna hi illi jagħmel tinda għall-ebola ħalli jekk inqala xi każ ipoġġihom taħtom u taret bir-rieħ. U smajna xi ħaġa oħra fil-qasam tas-saħħa. Smajna xi ħaġa oħra illi Alla jbierek il-kolonni ta' Mater Dei tmur u taqbad il-konkrit bidejk u jiġi f'idejk. Kos kif baqa' wieqaf għal 20 sena sħaħ il-Mater Dei u tant kien hemm nies illi daħlu fih u ħadu l-aqwa servizz. L-aqwa servizz illi huwa komparabbli ma l-aqwa madwar id-dinja. Jiġri anki f'suġġett bħas-saħħa. Dan il-gvern mhux qed jagħti soluzzjonijiet. Uridu nkunu aħna illi anki mill-Oppożizzjoni nuru u għandna Policy Forum ieħor fuq is-saħħa. Nuru li aħna fuq is-saħħa kapaċi nkomplu nħarsu l qudiem noħorġu bidejat u nuru illi nafu x'ser nagħmlu la darba nerġgħu nkunu fil-gvern. L-anzjani. Il-gvern qed ikompli suppost riforma fil-pensjonijiet illi taffettwa lill-anzjani, għaliex l-anzjani jgħixu bil-pensjoni. U aħna konna bdejna riforma kienet fit-tliet fażijiet għamilna l-ewwel waħda tagħha. Dal-gvern qabeż it-tieni waħda u qed jgħajjarna x'ma jrid jagħmilha għalilna għaliex intkom tiddu żżidu l-bolla, deċiżjonijiet joħodhom hu jgħid fil-gvern, però aħna għamilna riforma fit-tliet stadji. U qabeż għat-tielet waħda, t-tielet waħda hi illi min irid jista' iħallas iktar u jieħu pensjoni aktar meta jirtira. Hemm problema ma fiha dik. Għalhekk kellek tidħol għat-tieni waħda qabel it-tielet, għaliex min irid ikun jista', imma min ma jistax. X'ser jagħmel bil-pensjoni?
U aktar ma jgħaddi żmien qed insibu li l-pensjoni anki jekk tkun sostenibbli fis-sens li nistgħu nħallsuha. Xorta, u hemmhekk hemm question mark ukoll fit-tul, xorta ma tkunx biżejjed, ma tkunx adekwata biex inti tkun tista' tgħix ħajja diċenti. U dal-gvern m'għandux soluzzjonijiet. Tant m'għandux soluzzjonijiet illi jgħajjar li l-Oppożizzjoni intkom tridu iżidu l-bolla. Immint, sur gvern, għandek ir-responsabbiltà illum erfaħħa illi tara lill-pensjoni tan-nies isservihom sabiex jgħixu ħajja diċenti. Biex ma nsemmix ukoll il-kura tal-anzjani. Anzjani idealment jibqgħu fid-dar tagħhom, fil-komunità. Imma jekk ikollhom bżonn għax ma jistgħux aktar jgħixu fid-dar tagħhom jew fil-komunità, iridu jmorru f'dar residenzjali. Imma jekk m'hawnx postijiet biżejjed x'ser jiġri? Se noħolqu sitwazzjoni fejn min għandu l-flus imur f'dar tal-anzjani privata. Min jaf li l-Ministru Laburista jidħol fid-dar tal-anzjani tal-gvern u ma jmandux flus u ma jafx lil dak ulieħor. X'ser nagħmlu? U aħna rridu nipprovdu soluzzjonijiet għalhekk. La darba dal-gvern mhuwiex qed juri li huwa kapaċi juri jieħu dawn is-soluzzjonijiet u. It-tielet punt li semmejt l-ideali tagħna, tliet ideali tagħna huwa l-ġid komuni. L-ġid komuni hija xi ħaġa li forsi frażi tinstema' tqila mhux kulħadd jifhimha jew jassoċja magħha, imma hija sempliċi. L-ġid komuni hija xi ħaġa li hija tagħna flimkien ta' kulħadd, mhux ta' wieħed individwali, imma tagħna l-kol bħal Malta. Malta tagħna l-kol. Għaliex? Għaliex titbismu? Għaliex titbismu meta ngħidilkom Malta tagħna l-kol? Għaliex hija waħda mill-gideb tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Għalhekk titbismu? U l-ġid komuni ifisser li jridu kien hemm partit u jien jidher li dak huwa l-Partit Nazzjonalista illi jħares jiddefendi l-ġid komuni. Għaliex jekk il-ġid komuni jitnaqqar u ħadd ma jipproteġih, allura ma jbatix biss l-individwu, imma jbati kulħadd. Konkretament, x'qed ngħid? Id-demokrazija, pereżempju. Din mhux ta' individwu wieħed, din tagħna kollha. Imma jekk xi ħadd tinaqqar id-demokrazija bħal pereżempju jipprova jħassar l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali, allura inbatu kollha għaliex aħna ngħixu f'pajjiż demokratiku. U allura id-demokrazija għandha tiġi rispettata, il-libertà. Aħna partit li konna minn dejjem il-partit tal-libertà. Hija forsi kien hemm okkażjonijiet fejn inħassejna jew ħadna pożizzjonijiet li mhux dejjem tajna il-libertà lil kull min xtaqa. U anki jekk aħna hemm minna l-pożizzjoni tagħna kienet tajba, forsi weġġajna jew eskludejna lil xi setturi bħal kwistjoni tad-divorzju. Kien hemm min ħadha bi kbira bil-pożizzjoni tagħna. Għaliex pretenda li aħna nagħtuh il-libertà l-Unjoni ċivili. Fejn alla volja ma votajniex kontra, astjenejna imma kien hemm min weġġajnih bil-pożizzjoni tagħna. U dan aħna rridu nirriflettu fuq ukoll. Sabiex tassew inkunu kif dejjem konna il-Partit tal-Libertà. Għaliex aħna tajna l-libertà. U attenti, il-libertà fil-pajjiż toħloq tħassib ukoll għax qiegħda tiġi medda. Bil-mod tindunaw kemm nies jgħidulek le ta' mhux se nitkellem għax nibża, għax jagħmlu rivendikazzjoni, għax jieħdu azzjoni kontrija, għax nitlef il-ġob, għax ma nieħux promotion, għax nieħu transfer. Tisimgħu nies bħal dawn? Dik ma tfissirx li l-libertà qed terġa' tiġi medda b'mod sottili. Mod sottili. Imma qed terġa' u aħna rridu nkunu hemm biex niddefendu l-libertà. Bħalma rridu nkunu hemmhekk biex aħna niddefendu l-ambjent. X'diżastru dal-gvern fl-ambjent. Jekk hemm diżastru li qiegħed jagħmel hija fil-qasam ambjentali. U l-ambjent huwa tagħna wkoll, mhux ta' xi ħadd individwali, tagħna kollha. Imma mbagħad meta jkollok gvern illi ma jagħtix każ l-ambjent, mbagħad tinduna kemm hu tagħna kollha għax kulħadd jibda jbati. U l-ambjent ikopri qasam wiesa illi jinkludi pereżempju it-traffiku illi inti kuljum filgħodu u filgħaxija biex tmur għax-xogħol u biex tmur lura d-dar qed tbati u teħel fit-traffiku, awtoni, benzina hawnhekk quddiemna. Illi jaf xiġifieri għaliex daħal sew fil-kwistjoni. Minnkom kollha tafu xiġifieri illi
Meta tinqabad fi traffiku mhux biss qed teħli l-ħin li għandha impatt ekonomiku, imma għandek ukoll sitwazzjoni fejn it-tħaħen tal-karozzi jistgħu joħolqu theddida għas-saħħa tiegħek. U traffiku hija kwistjoni marbuta mal-ambjent. Illi trid tiġi indirizzata u dan il-gvern mhux qed ikollu idejat fuq kif jindirizza. Il-kultura. Il-kultura hija tagħna l-kol ukoll. Il-kultura hija parti mill-ġid komuni, għandna nkunu gburin biha. Il-bieraħ jiena u Kristina morna naraw opra għawdex. U kien hemm Chris ukoll magħna ġematajn ilu jew tliet ġematajn ilu morna naraw opra oħra għawdex. U tħoss xatx kbir hemm fost il-poplu Malti u għawċi. Anzi, il-poplu għawċi li jieħu l-inizjattiva kulturali, xaġġ kbir hemm fostna għall-kultura. Il-kultura hija parti mill-identità tagħna. Itlef il-kultura u ma tkunx taf minn int. Ma tkunx taf l-identità tiegħek aktar. Ma tinarabx aktar. U aħna lura fil-kultura għalhekk. Wieħed minn 10 policy fora, 10 minnha policy fora, ġifieri ħafna suġġetti gruppi għajnihom flimkien. Imma wieħed minnhom jismu kultura u kreattività. Kultura u kreattività. U jiena gburi li jmexxi dan il-policy forum għandna lill-persuna David Felice illi kienu responsabbli sakemm inbidel il-gvern biex jaħdem għall-Valletta 18. Bniedem ta' dak il-kalibru, ta' dak il-kalibru li dan il-partit ta' Malta tagħna l-kol warbu u warrab it-talent tiegħu biex minflokku għamel il-Jason McAllef. Isem pajjiżna. Parti mill-ġid komuni huwa l-isem ta' pajjiżna u r-rispett li gawdi pajjiżna. Ir-rispett li gawdi pajjiżna. U jekk inti tieħu ċertu pożizzjoni pereżempju fl-Unjoni Ewropea skomdi. Skomdi anki tara il-mod ta' kif jitkellem il-Prim Ministru wake up and smell the coffee. Dak mod kif titkellem mal-ħbib, dak mod kif titkellem mal-familja, dak mod kif titkellem meta inti għandek bżonn l-għajnuna ta' xi ħadd. Dik ma ġġib soluzzjonijiet. Dik ma trebbaħx rispett u jekk pajjiżna jitlef ir-rispett fl-Ewropa internazzjonalment, dik parti mill-ġid komuni ħbib. Forsi l-lum ma tagħtux kasa, imma jekk jintilef, bdajt issa proset immur barra insifer nur il-passaport u jgħidulek hemm jiswa. Meta tmur għand tal-immigrazzjoni. Ir-rispett huwa importanti għara l-Partit Nazzjonalista imbotta u avvanza ir-rispett ta' pajjiżna fl-Ewropa u madwar id-dinja. Għara l-Partit Nazzjonalista għadu rispettat anki l-lum mill-oppożizzjoni fl-Ewropa. Din il-ġimgħa stess, il-Partit Nazzjonalista talab illi titlaqqa konvenzjoni straordinarja tal-Partit Popolari Ewropew li aħna membri tiegħu f'Malta meta Malta jkollha l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea minn hawn sentejn u nof soħra. Ir-risposta kienet iva, niġu Malta, għaliex aħna nirrispettaw lill-Partit Nazzjonalista, għaliex aħna nirrispettaw lill-Malta grazzi għall-Partit Nazzjonalista. Mela, biex nagħlaq, biex nagħlaq, ħbib. Ħbib, li rridu nagħmlu bħala partit u jiena pruvajt nindirizza dawn iż-żewġ mistoqsijiet kienu kif ser nerġgħu nirbqu r-rispett u l-fiduċja tan-nies u x'inhuma dawn l-idejat illi aħna lesti illi wettqu la darba nerġgħu nkunu fil-gvern. U għalhekk aħna tlabna l-policy fora li ser jitkellmu man-nies sabiex dawn l-idejat niksbuhom fil-ġimgħat, xhur u snin illi ġejjin naqduhom u nkunu nistgħu nippreżentawhom lin-nies. U allura aħna biex nirbħu lura għaliex dan hu dak li rridu nagħmlu, make no mistake. Li rridu nagħmlu huwa li rridu nirbħu lura l-qlub u l-imħuħ tan-nies. Dak li rridu nagħmlu. U biex nagħmlu dan aħna rridu nuru li konna partit illi fimna għaliex ninsabu f'din is-sitwazzjoni u li lesti nagħmlu qabża l quddiem u nerġgħu nkunu ta' ispirazzjoni għan-nies. U għalhekk kien eżerċizzju tajjeb dan tal-Konvenzjoni Ġenerali, eżerċizzju illi fih aħna urejna illi l-kulħadd hemm barra illi aħna rridu l-dejat għal-Malta, illi aħna rridu kif dejjem konna
nibqgħu magna tal-idejat, fabrika tal-idejat li kontinwament noħorġu idejat ġodda. Imma ħbib, biex naslu għal fejn irridu naslu, u kif spjegajt fid-diskors tiegħi, irridu namlu żewġ affarijiet. L-ewwel nett. Irridu nemnu fina infusna. U li aħna kapaċi nerħu l-elezzjoni ġenerali. Jiena nemmen illi dan il-partit kapaċi jerbaħ l-elezzjoni ġenerali għar-raġunijiet illi spjegajt. Jiena nemmen imma rrid nistaqsi lilkom jekk temnux intkom ukoll u rridkom temnu intkom ukoll. Għaliex jekk temnu intkom jibdew jemnu n-nies hemm barra. Emnu illi l-Partit Nazzjonalista jista' jerġa' jqum fuq saqajh u jerbaħ l-elezzjoni ġenerali. It-tieni punt li rridu nagħmlu biex naslu hija illi rridu. It-tieni punt li rridu nagħmlu biex naslu hija illi rridu naħdmu flimkien. Importanti immens illi naħdmu flimkien. U li naħdmu flimkien ma jfissirx li għandna kollha l-istess idejat. Li naħdmu flimkien ifisser li nirrispettaw l-idejat tagħna kollha anki fejn mhux neċessarjament naqblu. Imma lesti naħdmu flimkien. U allura li aħna rridu nemnu illi nistgħu naslu u li rridu naħdmu flimkien biex aħna nkunu nistgħu naslu. L-elezzjoni li ġejja, Greg ħajvota għall-ewwel darba. Bdejt bik, Greg, u ħanispiċċa bik. L-elezzjoni li ġejja, Greg ħajvota għall-ewwel darba. Però jien ma rridx li Greg jew żgħażagħ oħra, żgħek ma ħsibx li jkun għadu għal għom 18-il sena, biftit se jitlifhom. Jiena ma rridx li Greg jew żgħażagħ oħra jivvutaw għall-Partit Nazzjonalista għax missieru u għall-kap tal-partit. Jiena rridu jivvota għall-Partit Nazzjonalista għaliex il-Partit Nazzjonalista huwa l-aħjar għażla biex il-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti u Għawċi dejjem timxi il-qoddim. U jien irridu jasal għal dik il-konklużjoni waħdu, kif kapaċi jasal kulħadd għal dik il-konklużjoni. Fuq kollox, jien irridu jivvota l-Partit Nazzjonalista mhux għax il-Partit Laburista qed jagħmel l-iżbalji. Jew għax il-Partit Laburista mhux tajjeb, imma għax il-Partit Nazzjonalista huwa l-għażla aħjar. Għalhekk. Fl-aħħar elezzjoni il-Partit Laburista ġibet ħafna żgħażagħ għax qal it's cool to be Labour. Li tkun cool hija xi ħaġa sabiħa. Però fil-ħajja ma tasalx biss billi tkun cool. Fil-ħajja tasal billi tkun smart. U jekk aħna inwettqu dak li tkellimna fuqu f'din il-konvenzjoni. Dak illi tkellimt fuqu f'dan id-diskors, allura minu smart jażel il-Partit Nazzjonalista. Grazzi ħafna.